Fl-ewwel nofs ta' din is-sena, l-eks Prim Ministru Kap Nazzjonalista Lorenz Gonzi għamel il-preżenza tiegħu ferm aktar viżibbli fl-arena politika mindu jirriżenja 10 snin ilu, kemm permezz ta' kitbiet fuq il-midja soċjali kif ukoll b'intervisti li saru wara interess partikolari mhux mistenni minn sezzjonijiet tal-midja li tissimpatizza mal-Partit Nazzjonalista. Analiżi tal-kulħadd analizzat kif dan ir-ritorn tal-eks kap magħruf li mexxa waħda mill-ar jekk mhux l-ar leġislaturi fl-istorja politika moderna ta' pajjiżna anqal ħafna mistoqsijiet u dubji anke fi ċriki interni tal-Partit Nazzjonalista. Sorsi tal-Gazzetta jindikaw li tmexxija attwali tad-Dar Ċentrali qed qis tal-manuvri mnebħin mill-forza dominanti tal-establishment bħala sfiduċja assoluta fil-mod kif qed jitmexxew l-affarijiet fil-Partit Nazzjonalista hekk kif il-partit taħt Bernard Grech baqgħet ma qabad art fl-aħħar 3 snin. Il-preżenza ta' Gonzi li qiegħda ssir dejjem aktar insidjuża u ħarxa qed tiġi assoċjata mal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li trid issir f'inqas minn sena oħra f'perjodu li l-popolarità interna ta' Bernard Grech baqgħet majna. L-aħħar inċident waqt il-marx tal-festa ta' San Gaetano fil-Ħamrun fejn Grech ma tħallix jirfes l-adba tal-każin nazzjonalista fi triq il-kbira San Giuseppe waqt li ħalla partitarju tiegħu stess jaqla d-daqqiet flok intervjena kif mistenni xi iżjed dawl fuq din is-sitwazzjoni illum deskritta minn ħafna nazzjonalisti bħala tal-biki. Is-sorsi tal-kulħadd ukoll indikaw kif ir-relazzjoni mal-membru parlamentari Ewropew Roberta Metsola li attwalment il-President tal-Parlament Ewropew m'għadix kif kienet sa ftit ta' żmien ilu. Dan ikompli jikkonferma qalet il-Gazzetta kif inhu sigriet magħruf li l-establishment li poġġor il-Grech fit-tmexxija mhux kuntent bis-sitwazzjoni għal daqstant raġuni oħra għaliex Gonzi donnu aċċetta li jirritorna fuq it-trunċieri politiċi. Minn fiċċijiet li għamlet il-kulħadd fil-paġna uffiċjali ta' Gonzi fuq Facebook, wieħed ma jistax ma jinnotax id-diskrepanzi kbar fl-att ta' drabi l-eks Prim Ministru Kap Nazzjonalista ikkummenta fl-ewwel 7 xhur u nofs ta' din is-sena anke meta mqabbel mas-sena li għaddiet kollha kemm hi. Fl-2022 kien hemm biss 5 posts li Gonzi tella fuq il-paġna tiegħu u l-kol ma kellhom x'jaqsmu xejn mal-politika lokali, ħlief waħda fejn sellem lil Robert Arrigo dakinhar tal-mewt tiegħu u oħra fejn fakkar fit-18 l-anniversarju minn Malta issieħbet fl-Unjoni Ewropea meta kien għadu kemm laħaq Prim Ministru. Minnaħa l-oħra, minn Jannar li għadda sa din il-ġimgħa diġà tella 15 post b'disa minnhom b'attakki politiċi diretti kontra l-Gvern. F'din l-istess sena Gonzi wkoll ġie interpellat b'intervisti fuq ir-radju tal-Knisja u podcast ma' John Malija li mbagħad komplew jiġu minfuħin minn mezzi oħrajn ta' komunikazzjoni li jxaqilbu lejn il-Partit Nazzjonalista. Mill-5 ta' Lulju li għadda wkoll bidel ir-ritratt tal-profil tiegħu għal wieħed irranġat b'mod diġitali biex fl-isfond tiegħu tpoġġew żewġ tibnadar dik Maltija u dik tal-Unjoni Ewropea. Dan kollu wasal biex jitberqu l-għajnejn fil-Partit Nazzjonalista dwar kif kellu jinħareġ l-aħħar Prim Ministru Nazzjonalista fl-arena politika biex ikun hu li jindirizza kwistjonijiet politiċi u jwassal messaġġi li tmexxija ta' Bernard Grech fallit fihom. Minkejja dan, l-ironija u l-ipokrazija ta' Lorenz Gonzi fil-kritika politika tiegħu ma setax tgħaddi mingħajr osservazzjoni anke mill-midja indipendenti fl-aħħar attakk li jagħmel kontra t-turiżmu attwali fejn ikkwota rapport fil-Gazzetta Ingliża The Sun kitbu opinjonisti bħal Rejf il-Vassallo fil-Malta Today u l-editur tal-Gazzetta llum fil-ħarġa tal-ħadd. Dan tal-aħħar tenna li r-reazzjoni ta' Gonzi kienet waħda tal-biki u tad-daħk fl-istess ħin.